Il-kumpanija EMD Advisory Services li f'Panama Papers deret bħala l-iktar kumpanija Maltija b'assoċjazzjoni ma' kontijiet f'ġurisdizzjonijiet meqjusa bħala tax havens ma setet tagħti ebda garanzija li fost 72 kumpanija li assistiet m'hemmx uħud li s-sors tal-fondi tagħhom huwa illeċtu. Dan wara mistoqsijiet ta' One News b'reazzjoni għal dritt ta' risposta li l-kumpanija ta' oħt Richard Kakija Caruana batet fl-aħħar L-EMD għaltinna li qatt ma assistiet persuni esposti politikament, iżda r-reazzjoni ta' One News kienet immedjata. Staqsejna kif nistgħu noqogħdu fuq din id-dikjarazzjoni meta dawn it-72 kumpanija, il-maġġoranza tagħhom irreġistrati fil-British Virgin Islands ma nafux ta' min huma. Tista' toffri garanzija li ħadd minn dawn il-kumpaniji li assistejtu mhu involut f'korruzzjoni, ħasil ta' flus jew atti illegali oħra staqsa One News. Bil-kumpanija twieġeb biss dwar il-mistoqsijiet li interessat fl-email tal-bieraħ 11 ta' Mejju 2016, EMD tarfek u tassigurak li tħaddan l-ogħla livelli ta' etika u konformità mal-liġijiet ta' Malta u dejjem wettqet il-prattiċi kollha mistennija skont il-liġi. Fost is-sidin ta' din il-kumpanija hemm Louise Ellul Kakija Caruana li nħatret fil-bord tal-MFSA fl-2008 mill-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech u baqgħet fuq l-istess bord għal numru ta' snin. Fil-fatt spiċċat mill-kariga tagħha fl-2014 lill-kumpanija EMD jagħtiha konsulenza wkoll ħuha Richard Kakija Caruana, ex-konsulent ta' Prim Ministri, ambaxxatur u strateġista tal-Partit Nazzjonalista. B'72 kumpanija li EMD hija l-iktar kumpanija li tirrappreżenta interessi ta' kumpaniji u azzjonisti li jissemmew f'Panama Papers. Tant hemm rabtiet ma' kumpaniji li jissemmew f'Panama Papers li fuq is-sit tal-Konsorzju tal-Ġurnalisti saret nota biex tgħid li din il-kumpanija tant tirrappreżenta interessi li ma setgħux jagħmlu grafika kif għamlu f'każi oħra bilan li kollox ikun spjegat bl-aħjar mod.